illi timplika bniedem illi ikun fil-preżenza ta' 500 ruħ, ta' 600 ruħ, ta' 50 ruħ, 100 ruħ. U timplikah f'omiċidju volontarju għaliex sempliċement inserta jista' jkun illi kien hemm xi ħadd hemmhekk. Hija redikola. Insaqsi jien, hawn xi ħadd minna lkoll li jista' jeskludi illi xi darba partikolarment dawk illi huma avukati. All right? Illi xi darba ma rċevewx xi telefonata minn xi persuna illi m'għandix kondotta tajba. Jiena ma nafx kemm iltqajt ma' kollegi dan l-aħħar ġimagħtejn tlieta f'tiġijiet fil-griżmi, fil-praċetti, niltaqa' magħhom ħafna. Dan ifisser illi niltaqgħu hemmhekk biex nitkellmu, biex niltaqgħu li konna xi pre-arrangement illi npoġġu bil-qiegħda u niftehmu fuq xi ħaġa.